Okay, look at the sia lontana. Gloria al Missier, nell'Evangelio dello Spirito Santo. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Jiena hu l-ħobż tal-ħajja. Min jiġi għandi ma jieħdu qatt il-ġuħ u min jemmen fija ma jkun qatt bilanċ. Imma jiena ġa għidtilkom li għalkemm rajtuni ma emmintux. Dak kollu li jagħtini missieri jiġu għandi u min jiġi għandi ma nkeċċieħx il-barra għax jien inżilt mis-sema mhux biex nagħmel ir-rieda tiegħi imma r-rieda ta' min bagħtni. Issa r-rieda ta' min bagħtni hija din li jiena
देने वाला हो। Alright, okay. Alright. Eles acham Jota Bernard.
Deus iugitur sentiamus, per saecula saeculorum. Ikun imbiri kalla, imbiri flisem imqaddes tiegħu, imbiri Ġesu Kristu veru Alla veru bniedem, imbiri flisem ta' Ġesu, imbiri kal-qalb imqadsa tiegħu, imbiri id-dem għażiż tiegħu, imbiri Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Altar, imbiri fl-Ispiritu Santu Paraklitu, imbiri kal-mirom tal-La Marija Santissima, imbirka l-imqazza u makulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Parus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu,